Il-poplu huwa ċivilizzat daqskemm hu kapaċi jieħu ħsieb li żar fost niesu. Dan kien il-ħsieb tal-President Malti George Vella waqt ċerimonja li matula 8 qdiet ingħataw bejniethom is-somma ta' 50,000 euro biex iwettqu proġetti li għandhom lan li jkunu ta' spalla għal dawk l-aktar emarġinati fis-soċjetà. Fost dawn l-organizzazzjonijiet hemm il-Fondazzjoni Wens li tilqa' fih dana 43 resident b'diżabilitajiet intellettwali kif ukoll fiżiċi. Il-fondazzjoni ilha tagħti il-kontribut tagħha lejn is-soċjetà għal dawn l-aħħar 30 sena u d-direttur fih dana Ronald Gallia saq li huwa ta' sodisfazzjon kbir kemm għalih kif ukoll residenti li rnexxielhom jirbħu dan il-premju. Dan huwa sodisfazzjon għalina li ntażilna minn fost nies oħrajn, qdiet oħrajn, għax bekk b'daw il-fondi li ħanina taw stajna nwattqu dal-proġett. Is-Sur Gallia spjega li permezz dan il-premju ir-residenti ser ikollhom iċ-ċans jiddiżinjaw il-ħitan bis-swit pixxina flimkien ma' artist professjonali biex bekk ikollhom is-sodisfazzjon li jgawdu xogħolhom. Aħna kemm jista' jkun dejjem ninvolvu lir-residenti tagħna. Aħna nkunu rridu ntuhom ħajja normali u kemm jista' jkun ninvolvuhom. U għalhekk ħassejna li dax-xogħol li kellu jsir f'dal-pool kellhom jagħmluh l-istess residenti biex huma jkunu kuntenti u jiftaħru bażikament li qed jagħmlu dax-xogħol huma. Preżenti kien hemm il-Ministru għall-Wirt Nazzjonali l-IT u l-Gvern Lokali José Herrera li fl-ewwel okkażjoni pubblika tiegħu f'dan is-settur saħaq li l-kreattività hija katalista għal soċjetà inklusiva u bija kapaċi nimirħu f'orizzonti ġodda. Min-naħa tiegħu il-President ta' Malta George Vella stqarr li l-premju tal-flus lil dawn l-organizzazzjonijiet mhuwiex l-unika raġuni wara dawn il-proġetti, iżda hemm sens qawwi ta' volontarjat li fiha hemm rifless il-veru identità Maltija. Saħaq li inizjattivi bħal dawn jiġġustifikaw kull ċenteżmu li jintefaq fuqhom għax jgħinu lin-nies fl-aktar żmien ta' bżonn. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.